هل استدّي 56 edizzjoni tal-kompetizzjoni u esibizzjoni nazjonali tal-fotografija organizzata mill Malta Photographic Society f'Palazzo della Sal fil-Belt Valletta. Dan l-appuntament li jsir kull sena huwa l-uniku tax-xorta tiegħu f'pajjiżna u jattira qatt kbir ta' fotografi lokali li jrestqu l-aħjar xogħlijiet tagħhom biex jikkompetu għall-unuri mod tiegħu mis-soċjetà tal-fotografija. Permezz ta' dan l-avveniment is-soċjetà fotografika qed tagħti spazju lil fotografi membri tagħha u oħrajn li jħobbu din l-arti biex ikollhom xogħolhom eżebit li mhux dejjem faċli li jseħħ fuq bażi individwali. Għal din is-sena kien hemm qatt rekord ta' parteċipanti li sottomettew ir-ritratti tagħhom għal din il-kompetizzjoni fotografika fejn b'kollox ħadu sem 81 fotografu b'iktar minn 720 ritratt li minnhom il-ġurija kellha tagħżel l-aħjar xogħlijiet biex jiġu esebidi f'Palazzo della Sal. Fis-swali artistiċi ta' din il-binja wieħed se jkun jista' japprezza l fuq minn 100 ritratt ipprintjat u frejmjat kif ukoll iktar minn 150 ritratt diġitali li se jkunu qed jintwerraw fuq monitor f'waħda mill-kmamar ta' swali fl-imsemmi post. It-tema ta' ritratti hija vasta u għalhekk wieħed se jsib suġġetti farjati fosthom ritratti li jur il-persuna umana, in-natura, l-arkitettura, pajsaġġi lokali u internazzjonali kif ukoll ritratti aktar kreattivi. Din l-esebizzjoni se tibqa' miftuħa għal pubbliku sal-ħamis 23 ta' Diċembru u mbagħad terġa' tiftaħ bejn it-tnejn 3 ta' Jannar u l-ġimgħa 7 ta' Jannar, mit-tnejn sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija u s-sibtijiet bejn id-9 ta' filgħodu u s-9 ta' wara l-ofsinhar.